L-assa tal-imsida mhix post adekwat fejn l-uffiċjali tal-pulizija jaħdmu fih. Ek sostniet il-Malta Police Association wara li s-soktat bl-appelli tagħha li uffiċjali tal-pulizija jeħtieġu kundizzjonijiet aħjar fuq il-post tax-xogħol tagħhom wara li ftit tal-jiem ilu tiġrajna s-sitwazzjoni li jinsabu fiha l-asis tal-Belt u anke dik ta' San Ġiljan. F'ritratti u filmati li ġew iċċirkolati lill-medja wieħed jista' jifhem l-istat prekarju li tinsab fiha l-assa tal-imsida bil-Union spjegat li l-assa tal-pulizija edha fi stat diżastruż fejn anki tkisret il-motivazzjoni tal-uffiċjali li jagħmlu 12 il-sija xift. L-MPU spjegat li l-assa tal-imsida mhux biss mhux adekwata l-uffiċjali, iżda ċertament mhux post seren li jista' jilqa' lill-vittmi ta' xi reat. Fl-aħħar jiem l-MPU kienet sqarret li għaddew sentejn mill-5 snin tal-famuża strateġija li kellha titrasforma l-korp u sissa l-Union miet tara ebda tibdil konkret u sodisfaċenti, ebda progress għall-aħjar, bl-uffiċjali tad-distrett jibqgħu demotivati għall-aħħar. Apart il-problemi infrastrutturali l-istess Union tal-Pulizija ilha żmien tilmenta dwar in-nuqqas ta' riżorsi u l-bżonn li jkun hemm aktar dialogu bejn it-tmexxija tal-korp u l-uffiċjali infushom.